B'investiment ta' 24 miljun euro, il-proġett tar-riġenerazzjoni tan-naħa isfel tal-Belt Valletta jinsab fi stadju avvanzat. F'Awwissu beda r-restawr tas-swar mill-pitch tal-water polo tal-Belt Valletta sal-Forti Santirmu. Partijiet mis-swar diġà tlesta r-restawr fuqhom. Ir-restawr beda wara li l-Korporazzjoni għar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir u l-Ministeru għall-Kultura għamlu l-istudji neċessarji biex permezz tar-restawr ikun jista' jsir tindif u tiswija tal-istess swar. Ir-restawr tas-swar se jitlesta sal-ewwel kwart tas-sena d-dieħla. Meta jitlesta r-restawr is-swar se jinxtelu sabiex jagħtu dera isbaħ lin-naħa isfel tal-Belt Kapitali. Apparti s-swar beda xogħol ukoll ta' restawr fuq il-faċċata tal-berġa tal-baviera li hija l-binja tal-Awtorità tal-Artijiet. Il-proġett jinkludi wkoll restawr tal-4 faċċati ta' din il-berġa. Iċ-Chairman tal-Korporazzjoni għar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, Stefan Zrinzo Azzoppardi, spjega l-importanza ta' dan ir-restawr għall-Belt Kapitali tagħna. Fil-fatt fil-ippjanar ta' dawn il-proġetti inħasbu għal diversi eventwalitajiet u nistgħu ngħidu li dawn il-proġetti għaddejjin bir-rata u bir-ritmu illi kien qiegħed jiġi mfassal. Naħseb li tajjeb ukoll illi insemmu illi dawn il-proġetti ma ġietx ħallsu għalihom waħedhom iżda wkoll bħala parti mill-mezz kif ir-reġenerazzjoni ta' Mar Samxet nagħtu wkoll kwalità ta' ħajja aħjar f'din iż-żona fejn għandek diversi residenti fil-Belt Valletta. Minn dan il-proġett se jkunu qegħdin jibbenefikaw ir-residenti Beltin li joqogħdu fin-naħa isfel tal-kapitali. Binjiet ta' housing soċjali li hemm fin-naħa isfel tal-Belt se jiġu ġenerati biex jikkumplementaw iż-żbuħija tal-Belt Kapitali. Fil-fatt, il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi qal li diġà sar xogħol fuq blokka tal-Gvern li fiha 11 il-appartament. U se nkomplu fuq numru ta' blokka oħrajn fis-sena li ġejja. Il-ħsieb huwa li s-sena d-dieħla nkunu għamilna riġenerazzjoni tal-estates ta' din-naħa tal-Belt Valletta fejn nistgħu se ndaħlu anki lifts biex ikunu aktar aċċessibbli. U biħsibna wkoll nagħmlu proġett li se nħabbru aktar tard dwar assisted living biex anzjani li forsi bħalissa jixtiequ jibqgħu l-belt imma ma jixtiequx jibqgħu jgħixu waħedhom ikunu xorta jistgħu jibqgħu ġol Belt Valletta. Dan il-proġett se jkompli jagħti iktar ħajja lill-Belt Kapitali tagħna u lill-Beltin li għażlu li jibqgħu jgħixu f'Belt twelidhom.